Is-sena li għaddiet f'Malta kien hawn 23 każ ġdid tal-marda HIV. Dr. Christopher Barbara mid-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei ikkonferma li l-każi qed jiżdiedu. Każijiet ħafna iktar serji bħal HIV u hepatitis li jistgħu jittieħdu sesswalment qed jiżdiedu wkoll. Minn 23 każ ġdid ta' HIV, 18 kienu rġiel u 5 nisa. 6 każi kienu fost persuni barranin li jgħixu Malta. Skont id-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa u Prevenzjoni tal-Mart, fl-2013 kien hemm 24 każ ġdid ta' sifilis, 49 każ ġdid ta' gonorrea u 114 każ ġdid ta' klamidja. Fejn tidħol il-klamidja, is-sintomi jaf ikunu koroħ, imma mhux dejjem. Però hemm ħafna nies illi ikunu qed iġorru dan il-mikrobu, però ma jħossu assolutament xejn. Allura jekk inti l-partner tiegħek innoċentement ma jħoss xejn, mhux se jgħidlek xejn, però dan jista' jiġi trasmess lil mara. Minkejja li l-istatistika tagħti indikazzjoni ma tirriflettix l-ammont eżatt ta' nies li għandhom mart sesswali. Min jaf kemm hawn każijiet ta' nies li jkollhom dan il-mart u ma jagħmlux testijiet. Jiġifieri jew ma jafux li għandhom il-marda jew ħaddu trattament mingħajr ma għamlu testijiet. Taqsina x'qed iwassal għal żieda fil-każi ta' mart. Dr. Barbara semma l-fatt li dak li jkun qed jivvjaġġa aktar u l-promiskwità. Illum dak li jkun forsi minħabba nuqqas ta' informazzjoni ma jarax x'riskju hemm, kultant tkun isara xin rulett di. Il-Geo Clinic fl-Isptar Mater Dei joffri servizz ta' testijiet anonimi u bla ħlas. Iżda idealment wieħed jaħseb fuq il-konsegwenzi ferm qabel. F'dan uffiċċju stess min jaf kemm il-darba tajna riżultati, dak li jkun min jaf kemm bekka wara r-riżultat għax jgħidlek il-marelli minħabba ta' dak il-ħin għal ftit mumenti se jkolli dal-konsegwenzi kollha.